F'Malta nibqa' nimraħ u inti titħaqax ta' fuqna batek iblaħ. ċempel it-tabib għandi wieħed wisq mifquħ ikolli ngħid li dan l-imfixkel huwa wisq marid. Jixrob wisq imbit, qisu xi ħajjata kif iwaqqa dan il-kliem ma' dan it-tip ta' bit. Naf li dejjem kon dak it-tip illi jitħaq f'wiċċek imma naf li qalbek dejjem kien imislek. Issa din l-arti qiegħda tfittxek jekk le tinkwetax ħajtek infissirlek. Ħanibdew mill-ewwel strofa, impoġġi lilek hemm bil-qiegħda fuq il-bank, ħares lejja jien in-nota. Dan il-bniedem illi b'moħħu jikkompona, darba minnhom waqaf Malta bħal ta' Nagasaki sploda. Isma' naqra dan il-ħoss, kemm il-darba ngħidlek biex quddiem in-nies ma imment mid-dera twerid bla manjeri, bħal ta' kapitlu 13, kollox dritt mingħajr kantunieri. Inti taf li f'Malta nibqa' nimraħ u inti titħaqax ta' fuqna batek iblaħ. Aħna taf li xogħolna huwa rari u mhux se nwedek li se nibqa' neutrali. Jien impoġġi l-kelma aggressiv f'konġunzjoni ma' aġġettiv fi stat kostruttiv. Bħalek, għax inta lina le ma teżistix u kieku minnek narmi dak il-majk isma' minna le tkomplix. Issa qed nifhem dawn il-każi għax aħna dik il-bomba illi ġorru fuqhom nies kamikazi. Jien dak li qatt ma smajtu ħossu, illum nista' ngħid li hawn li min jixtieq il-qeġġ oppostu. Mingħajr ebda tip ta' provazzjoni, kapitlu 13 waslu anka sal-Kostituzzjoni. Tiska jien inżommok, la tismani jinħobbok, biss iddejjaqniex għax naħlef li nibatek tieħdu f'waqtha. Aħna gravi iktar minn ribelli u l-kbir għadu ġej, bħalma dejjem Alfredi Portelli. Issa lħaqna dal-livelli, impoġġu sedimenti fuq l-ilmenti u nqajmulek jekk fadallek sentimenti. F'Malta nibqa'